Insemmilkom, il-Partit Laburista qed jistenna budget mibni fuq laqgħa li jġib l-istabilità meħtieġa fil-pajjiż. Hekk qal mexxej Laburista Joseph Muscat f'intervista li xandret dalgħodu fuq One Radio. Il-budget ta' għada għal Joseph Muscat għandu jistimula titjib fl-għajxin tal-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Dak li għandna nagħmluh malajr. Din hija reazzjoni ta' Lorenz Gonzi fuq il-kwistjoni tal-Air Malta wara li din il-ġimgħa l-kumpanija għeddet lil ħaddiema li ser tkeċċihom jekk mhux ser jaċċettaw l-iskemm joffruti lilhom. Fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista Gonzi tkellem fuq il-budget tal-linja u l-kontijiet tad-dawl u ilma. Rumen ta' 29 sena residenti San Pawl il-Baħar jinsab fil-periklu tal-mewt wara li qala daqqiet tarma matul il-lejl li għadda f'Paċivil. Raġel Malti li allegatament ikkawża ġrieħi ta' dan ir-raġel ta' Rumen ieħor qed jinżamm arrestat. Villa Franzija f'Ħallija kienet organizzata Open Day għat-tfal bit-tema kif ngħixu ħajja aktar b'saħħitha. Din l-attività kienet organizzata bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet fil-Jum Internazzjonali għat-tfal. It-tfal setgħu jilagħbu, jipprattikaw l-isports u anke jpinġu. Il-Partit Laburista jgħid il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għandu dmir li jagħti spjegazzjoni dwar l-aġir irresponsabbli tiegħu wara d-dikjerazzjoni mill-aktar serja li għamel fl-aħħar sigħat is-Segretarju Ġenerali tal-Partit tiegħu Paolo Borċ Olivier. Waqt programm fuq ir-radju, Borċ Olivier ftaħar li kellu l-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru biex ikollu f'idejh dokument konfidenzjali tal-Kabinett u jixxandru fuq it-televiżjoni. Illum huwa jum it-tifkira. Jum li fih jingħata ġieħ lill-vittmi taż-żewġ gwerer dinjija. F'Malta saret qudiesa solenni fil-Konkatedral ta' San Ġwan u wara kien hemm it-tqiegħ ta' fjuri f'riġlejn il-monument tal-gwerra l-Florjana. Attendew għal dawn l-attivitajiet l awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Il-President Taljan Giorgio Napolitano għaddej blaqgħat ta' konsultazzjoni mal-fazzjonijiet politiċi Taljani daw wara li tard is-filgħaxija Silvio Berlusconi riżenja minn Prim Ministru wara 17-il sena jiddomina x-xena politika fl-Italja. Minflok Berlusconi qed jisemma l-eks Kummissarju Ewropew Mario Monti magħruf għall-kompetenza tiegħu fil-qasam ekonomiku. Dak kien kollox għalissa, aktar dettalji fil-bulettin tas-7:09 fuq One. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab waqt itwal xemxin, viżibilità tajba, riħ ħafif għal moderat mill-Grigal li jdur ħafif mit-tramuntana. L-ogħla temperatura 19 grad, l-inqas 13 grad Celsius, indiċi UV 3. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 1.9 mm. Xita mill-ewwel ta' Settembru 121.4 mm. Baħar moderat li jsir ħafif għal moderat, minbagħad baxx mixlokk il-vant. Temperatura tal-baħar 22 grad Celsius.